L-identità tal-vittma li nstab bla ħajja f'appartament f'Misraħ Durell f'Santa Luċija 3 wara nofsinhar għadha ma ġietx konfermata. Madankollu ġie konfermat li l-kadavru huwa ta' raġel. Ta' ġimħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliema l-Pulizija Brandon Pisani akkumpanjat mill-ispetturi Keith Arnaud u Hubert Cini. Pisani saħaq li l-Pulizija ġew msejħa fil-post ta' xil-ġirien kienu ilhom ma jaraw lil Victor Mekien għal madwar 4 ijiem. Mekien għandu 62 sena u kien residenti fl-istess appartament. Għal waslu fil-post minnu fih laqtithom riħa xejn pjaċevoli u sabu qudiemhom xena makabra għall-aħħar. Ġiet innutata kutra illi b'dak illi jidher illi kien demm kif ukoll tiċpis ma' diversi partijiet tal-appartament illi kienet dan tiċpis kien jidher li kienet ta' dmija. Brandon Pisani s-sokta jgħid li l-vittma instab mill-pulizija fil-kamra tal-banju li ma' kamra kienet bil-bib magħluq b'xugaman taħtu. Il-pulizija ittawlu għal ġewwa u kien innotat ġisem imgeżwer ġo boros suwed u imdawwar bit-tejp u l-ġisem kien mitluq għal tulu fl-art. Ġi spjegat li mill-awtopsja ħareġ li l-vittma inqatel b'daqqiet ta' arma taqtaw bil-ponta frasu iżda seta' wkoll kien ġie soffokat. Minħabba li l-katavru ma ġiex identifikat kawża tal-istat qawwi ta' dekompożizzjoni li nstab fiha, il-pulizija għadhom għaddejjin bit-tfittxija ta' Mekien kif ukoll għal raġel barrani ieħor li kien jgħix miegħu li ma' raġel sentejn ilu kien diġà darab lill-istess Mekien permezz ta' daqqiet ta' arma taqta'.